Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Il-maġġoranza ta' ristoranti f'pajjiżna tibbassru li jkollhom sena pożittiva fl-operat tagħhom għal din is-sena. Dan ħareġ minn stħarriġ li għamlet l-Assoċjazzjoni Maltija għall-Lukandi u Ristoranti l-MHRA fost 70 ristorant f'Malta u f'Għawdex. Fil-fatt, 67% tal-parteċipanti f'dan l-istħarriġ li nħaddem il-kumpanija Deloitte irrispondew li qed ibassru li jkollhom sena tajba jew tajba ħafna għal din is-sena. Minnaħa l-oħra 26% qalu li qed jaħsbu li jkollhom sena simili għal dik li għaddiet. L-aktar ristoranti li qed ibassru sena tajba huma dawk fiċ-ċentru ta' Malta. Intant 73% rrapportaw żieda fit-dħul tagħhom is-sena li għaddiet meta mqabbel mal-2021. Filwaqt li 15% rrapportaw nuqqas bil-kumplament tal-parteċipanti ma rawx tibdil fit-dħul tagħhom. Waqt il-preżentazzjoni ta' dan l-istħarriġ il-President tal-MHRA Tony Zara qal li l-assoċjazzjoni ser tibqa' taħdem jitfit mal-Gvern sabiex din l-industrija tibqa' sostenibbli minkejja l-isfidi internazzjonali fost oħrajn. Is-Sur Zara żied jgħid li kollettivament għandha ssir ħidma biex tiżdied l-esperjenza ta' kwalità mod holistiku għal kull min jażel li jmur jiekol f'ristorant. Fil-messaġġ tiegħu il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo afferma mill-ġdid l-impenn tal-Gvern biex l-industrija tal-ospitalità tibqa' tiżviluppa anke bħala parti mill-prodott turistiku Malti.